F'konferenza li ddiskutiet l-innovazzjoni fl-Industrija Tal-Avjazzjoni, ġie propost li jintużaw trakkijiet elettriċi biex jirmunkaw l-ajruplani bejn il-bibien u r-runway. Dan ikun ifisser li l-magni tal-inġenji tal-ajru jkunu jistgħu jibqgħu mitfija sakemm l-ajruplan ikun miexi fuq l-art u b'hekk jonqsu l-emissjonijiet, l-istorbju, l-użu tal-brejkijiet u l-ispejjeż tal-manutenzjoni. Dan fid-dawl li l-Industrija Tal-Avjazzjoni qed tħares li tadotta teknoloġiji aktar sostenibbli u favur l-ambjent għal fażijiet kollha ta' titjira. Għall-attività brabta mal-proġett SATMET imtella fl-Esplora attenda l-Ministru r-riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonici li saħaq fuq l-importanza ta' proposti bħal dawn biex wieħed jinvesti fir-riċerka u l-innovazzjoni ħalli jkun iġġenerat aktar ġid ekonomiku lejn pajjiżna. Dan il-proġett li tkellimna dwaru llum huwa il-mudell ta' kif irridu aħna li nimxu l-qudiem fit-triq tar-riċerka u l-innovazzjoni billi nġibu flimkien l-industrija f'dan il-każ l-avjazzjoni flimkien ma' riċerkaturi akademiċi sabiex bis-saħħa ta' finanzjament illi jingħata mill-MCST inkunu nistgħu noħolqu soluzzjonijiet li jagħmlu differenza fil-post tax-xogħol ta' ħafna u ħafna nies u jġibu dik l-aspett tal-industrija iktar kompetittiv. Il-proġett SATMET ingħata kważi 200,000 euro fondi mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija bil-għan li jgħin fit-tisjieħ tal-pilastru tar-riċerka u l-innovazzjoni f'pajjiżna.